Il-Gvern intrabat li jixtri l-enerġija għal 18-il sena sħaħ mill-konsorzju li se jibni l-power station li taħdem bil-gass, imma l-prezz li bih se jixtri l-enerġija il-Gvern intrabat bih biss għal 5 snin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil għal dan waqt dialogu fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fi Swieqi. Folla kbira attendiet għal dan id-dialogu li fih tkellmu wkoll diversi kelliema oħra fosthom il-Viċi Kap għal ħidma fil-Partit Beppe Fenekadami. Simon Busuttil kienet jirreferi għal aħbar li l-Gvern kien għadu kif ħabbar il-konsorzju li se jibni l-power station li taħdem bil-gass. Konrad Mizzi ser jiffirma kuntratt fisimkom biex bifluskom jintrabat għal 18-il sena li jixtri minn għand il-power station bi prezz li huma marbutin bih għal 5 snin biss. Dan hu il-kuntratt illi ser jidħol għalih il-Gvern fisimkom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li sal-aħħar ta' din is-sena permezz tal-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara li saret mill-Gvern Nazzjonalista, il-Gvern preżenti se jiffranka 50 miljun euro fi fuel u dan permezz tal-effiċjenza li toffri l-Power Station tal-BWSC. Fil-ftuħ tad-diskors tiegħu Simon Busuttil irrefera traċedja tal-immigranti nhar il-ġimgħa qrib Lampedusa li fih mitu aktar minn 50 ruħ. Filwaqt li faħħar il-ħidma ta' salvataġġ tal-membri tal-Forzi Armati ta' Malta qal li l-ewwel dmir ta' pajjiżna u li jsalva l-ħajja u m'hemmx għalfejn li mmorru niftaħru fuq it-television li għamilna dmirna. Simon Busuttil irrefera għal żbalji li saru minn diversi esponenti tal-Gvern fosthom dik tal-Ministru għal Għawdex il-każ tal-konsulent tal-Gvern Xiv Najir li hu blacklisted mill-Bank Dinji u l-impjieg tal-mara tal-Ministru Konrad Mizzi. Mela jgħaddi xahar minn mindu joħroġ dan l-iskandlu. Imma temnu li wara xahar il-Gvern għadu ma qalx pubblikament il-pakkett finanzjarju sħiħ li se taqla din il-mara ta' Konrad Mizzi kemmu. Kellna naħdmu aħna u sibna isimgħu din illi din il-Gvern ser iħallasha 13,000 euro fix-xahar. Fl-istess żmien m'għandhomx flus imbagħad tal-mediċini għax kull mediċina li tmur issaqsi għaliha out of stock. U qal li għall-Prim Ministru Joseph Muscat dawn huma case closed imma l-Partit Nazzjonalista se jkompli jisħaq dwar il-bżonn ta' trasparenza u li jkun hemm l-istess standards għal kulħadd. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista rrefera wkoll għaż-żewġ rapporti li l-Gvern bat lill-Unjoni Ewropea li fihom ħareġ li l-Gvern se jnaqqas in-nefqa tal-budget għal din is-sena b'21 miljun euro u li se jżid it-taxxi b'50 miljun euro fil-budget li ġej. Li nafu żgur hu illi ser ikollna 50 miljun taxxi ġodda għaliex qalu illi dan ser jitħabbru fil-budget, ser ikunu dawn it-taxxi ġodda għas-sena d-dieħla. U tibda tgħid ma x'jiġifieri. Dan allura minn hemm ser iħallas issa għat-tnaqqis illi ser jagħmel fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma għaliex dan qed jiġi allura jitħaq bik f'wiċċek. Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jkun oppożizzjoni b'saħħitha u kostruttiva li tirrispetta l-intelligenza tan-nies u li tikkritika fejn hemm ħażin imma tikkopera fl-interess nazzjonali. Sa dan it-tant il-Viċi Kap Beppe Fenekadami qal li l-Gvern qed jipprova jalaq l-Oppożizzjoni għax din qed tikxiflu għawaru imma l-Partit Nazzjonalista mhux ħajħalli l-Gvern ikompli għaddej bl-inkompetenza u bl-arroganza. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Jonathan Shaw qal li fil-Gvern hemm element ta' ostilità u sfida lejn l-Unjoni Ewropea. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Stefano Mallija qal li t-taxxi l-ġodda li se jagħmel il-Gvern qed joħolqu inċertezza fl-ekonomija. Il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista dwar is-saħħa Claudio Grech tkellem dwar il-kisbiet li ġab Gvern Nazzjonalista fil-qasam tas-saħħa imma l-Gvern preżenti qed jixxaħħaħ anke fil-qasam tas-saħħa.